26 ta' Jannar, San Timotju u San Titu. Kienu isqfijiet u għexu fl-ewwel seklu. Dawn iż-żewġ qaddisin kienu dixxipli u sħab ta' San Pawl u għalhekk il-Knisja tagħmel il-festa tagħhom flimkien, l-għada tal-konverżjoni ta' dan l-Apostlu. Inkwantu San Timotju twieled fil-belt tal-Istra, missieru kien Grek u ommu Ewnis kienet mara ludija devota. Kien ta' natura timida aktarx li tammet minn San Pawl fl-Istra madwar is-sena 47 meta kellu xi 16-il sena. Xi 5 snin wara ingħaqad ma' San Pawl meta l-Apostlu reġa' għadda minn l-Istra u nsibuh miegħu f'bosta nħawi u saħansitra fil-ħabs f'Ruma. Meta nħeles ġie mibgħut minn San Pawl bħala l-ewwel isqof ta' Efesu meta kellu madwar 32 sena. San Pawl kitiblu żewġ ittri, l-ewwel waħda mill-Italja fis-sena 64 u t-tieni minn Ruma ftit qabel ma miet fejn talbu biex imur jarah. Jekk Timotju mar Ruma, żgur li ma sabx lil San Pawl ħaj. Miet f'madwar is-sena 97 meta kellu aktar minn 80 sena. San Ġwan l-Evanġelista li mar jgħix f'Efesu isemmih fl-Apokalissi bħala l-Anġlu ta' Efesu. Inkwantu San Titu kien Grek u wkoll ġie ikkonvertit minn San Pawl li kien isejjaħlu Ibni l-Aziz. Ħadem ħafna ma' San Pawl u flimkien ma' San Barnaba mar miegħu għall-Konċilju ta' Ġerusalemm fis-sena 51. F'madwar is-sena 64 sar isqof ta' Kreta, gżira twila 200 kilometru, fejn ħaten Timotju kien gvernatur. Xi sena wara irċieva mingħand San Pawl mill-Maċedonja ittra mimlija eżortazzjonijiet għall-fidili tiegħu. Fl-istess sena mar id-Dalmanzja, Jugoslavja, fejn hu meqjum sal-lum bħala l-Apostlu ewlieni ta' dak il-pajjiż. Imma reġa' lura fi Kreta fejn miet fil-paċi fl-età ta' madwar 93 sena. Dan li ġej huwa kummentarju tal-Papa Franġisku fuq dak illi qal fl-omelija tiegħu f'Santa Marta fis-26 ta' Jannar tas-sena 2015 fuq il-qari tal-Liturġija tat-tifkira ta' San Titu u San Timotju. L-isqfijiet Timotju u Titu qishom ulied Pawlu u hu kien iħobbhom it-tnejn. L-Apostlu jurina kemm kienet sinċira il-fidi ta' Timotju, fidi nobli, fidi mingħajr ipokrisija, fidi fis-sens veru. Fil-fatt, bħall-inbit it-tajjeb li wara tant snin isir aktar bnin u nobli. Din il-fidi waslet għand Timotju minant nantu Lojde u minant ommu Ewnis, għaliex huma l-ommijiet u n-nanniet li jitrażmettu l-fidi. Meta niftakru fix-xogħol sabiħ tal-ommijiet u tan-nanniet, ix-xogħol sabiħ ta' dawk in-nisa li huma ommijiet u n-nisa fil-familja tista' tkun għaddejja, tista' tkun tija fit-trasmissjoni tal-fidi minkejja li llum irridu nistaqsu jekk in-nisa għax għandhom fil-kuxjenza id-dover li jitrasmettu l-fidi, li jagħtu l-fidi. U dwar is-sinċerità tal-fidi ta' Timotju imfaħra minn Pawlu kemm fl-ewwel kif ukoll fit-tieni ittra tiegħu l-Apostlu jitkellem dwar il-ħarsien tad-depożitu tal-fidi. Il-fidi trid tkun imħarsa, kif qal Pawlu lil Timotju. Ħares sewwa dak li kien fdat fidejk, aħrab il-kliem profan u fieraħ u l-kontradizzjonijiet tal-erf falz. L-ewwel ittra lil Timotju, kap 1 vers 20. L-espressjoni ħares il-fidi tfakkarna li dan hu dmir tagħna. Il-koll kemm aħna rċevejna r-rigal tal-fidi.
għandna inħarsuha biex ma tiddajjefx, biex tkompli tibqa' sħiħa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li tgħinna. Pawlu jirrakkuntalna, jirrikmandalna li nagħtu ħajja ġdida lil dan ir-rigal ta' Alla. Għax jekk aħna ma nagħmlux hekk, din tiddajjef u tispiċċa biex issir kultura. Iva, jien nisrani, imma biss bħala kultura. Iva, jiena naf tajjeb l-affarijiet tal-fidi, naf tajjeb il-katekiżmu, imma nistaqsi, inti kif qed tgħixha il-fidi tiegħek? Dan hu l-aktar importanti li inti iżomma ħajja kuljum. Alla ma tanix spirtu ta' biża'. L-ispirtu tal-biża' u l-maqlub tar-rigal tal-fidi ma jħallihiex tikber u titkattar. Il-mistħija u d-dnub ta' min jgħid jien għandi l-fidi imma naħbiha biex ma tidirx wisq. Il-fidi tal-ħalib u l-għasel. Kif ukoll jgħidu l-antenati tagħna għax nistħi nistqarra. Imma din mhijiex fidi. Imma għaliex prinċipalment huma n-nisa li jitrażmettu l-fidi. It-tweġiba nsibuha għal darb'oħra fix-xhieda tal-Verġni Mqazza, sempliċement għax dik li tatna lil Ġesu kienet mara. Din kienet it-triq li għażel Ġesu u ried u anki id-don tal-fidi jgħaddi mill-om kif Ġesu għadda minn Marija. Il-fidi hija pjanta li rridu nieħdu ħsiebha. Imħawla iħawwilha Alla fil-magħmudija, ikabbruha dawk ta' madwarna bit-tagħlim u l-eżempju tagħhom, imma meta insiru adulti huwa aħna li rridu inkomplu nsaqquha bit-talb u l-qari tal-kelma t'Alla. Inneħħula l-ħaxix ħażin li jikber magħha billi inqaċtu minn ħajjitna id-drawwiet ħżiena. Natuha il-fertilizzant bl-emejjel tajba li nagħmlu u nesponuha għall-ilma, għall-arja u għad-dawl permezz tas-sagramenti tal-qrar u t-tqarbin. Nittama li din nixbiha tgħin lilek li qed tisma' tkabbar il-fidi tiegħek. L-għażla tibqa' dejjem f'idejk. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. O Alla, int żejjint lil San Timotju u l-San Titu bil-virtujiet tal-Apostli. Għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex ngħixu ħajja sewwa u tajba f'din l-art u jistħoqilna naslu fis-sema pajjiżna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.